F'laqgħa mal-Malta Dockers Union, il-Prim Ministru Robert Abela ddeskriva lill-ħaddiema tax-XATT bħala frontliners għaliex qegħdin jassiguraw li pajjiżna jibqa' jirċievi l-konsenji kollha neċessarji. Il-Prim Ministru rringrazzja lil kull min jaqla l-għajxien tiegħu mill-portijiet ta' Malta u għaliex għas-servizz kontinwu li qed jagħtu b'dedikazzjoni f'pandemija. Huwa qal li dan is-settur huwa kruċjali għall-pajjiż u tenna l-impenn tal-Gvern li jibqa' jagħti s-sapport kollu li hemm bżonn. Innota wkoll li l-Union baqgħet tipprogressa matul is-snin u dan jixed il-ħidma intensiva u organizzata ta' kull min involut. Min-naħa tiegħu il-President tal-Union Ryan Fava qal li l-aħħari tibqa' l-protezzjoni tal-ħaddiema tax-XATT. Tenna li l-Union trid tibqa' innovattiva biex toffri l-għajnuna li jkun hemm bżonn fix-xogħol marittimu u se tibqa' timmodernizza biex tilħaq il-ħtiġijiet u s-servizzi għall-operaturi tat-terminals. Preżenti għal din il-laqgħa kien hemm il-Ministru għat-Trasporti Board u ċ-Chairman u Kap Eżekuttiv tat-Transport Malta.